Hemm bżonn ta' pjan serju għal wara li tgħaddi il-pandemija, dan sabiex ebda student ma jaqa' lura. Sentiment komuni minn diversi professjonisti li aktar kmieni din il-ġimgħa ħadu sehem f'diskussjoni virtwali organizzata mill-Malta Foundation for the Wellbeing of Society dwar kif il-COVID-19 affettwat is-sistema tal-edukazzjoni f'pajjiżna. Il-President Emeritus Mary Louise Colero Preka fetħed din il-konferenza billi esprimiet it-tħassib tagħha dwar il-fatt illi dan il-perjodu jista' jaffettwa aktar ir-rati tal-early school leavers. Saħet li jekk nittardjaw fl-implementazzjoni ta' soluzzjonijiet fl-edukazzjoni ta' wliedna, inkunu aħna stess qed infasslu traċedja. Diversi studenti li ħadu sehem f'dan is-seminar qalu li qed isibuha ferm diffiċli biex jaddattaw anke minħabba li tfarket ir-rutina tal-ħajja soċjali li kienu mdorrijin biha. L-istess bħalma ġralhom il-ġenituri fejn spiċċaw iridu jilbsu il-kappell tal-għalliema wkoll. Il-President tal-Union tal-Għalliema Marco Bonnici qal li din is-sitwazzjoni se tħalli impatt dejjimi. Min-naħa tiegħu il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista u Minority Leader fil-lokalità ta' Birkirkara Justin Xkembri qal li għandu jkun hemm struttura lineari għal kull skola sabiex ikun iffaċilitat it-tagħlim u l-istudenti jkunu mejjuna jsegwu b'aktar faċilità dan sabiex ebda student ma jaqa' lura. Il-kellim tal-Oppożizzjoni l-Edukazzjoni Clyde Puli attenda għal dan il-webinar dan sabiex ikompli jisma' it-tħassib u l-opinjonijiet tal-stakeholders kollha involuti f'dan is-settur tant importanti għal pajjiżna.